Id-dikjerazzjoni tal-kontestant ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista Chris Sajt li jrid jerġa' jiftaħ il-liġi tal-ugwaljanza fi żwieġ ħasbet lill-komunità LGBTIQ. Il-liġi għaddiet mill-Parlament ftit tal-ġimgħat ilu u Chris Sajt ivvota favur tagħha filwaqt li ma tkellimx dwarha. Gabby Kallejja, koordinatur tal-Malta Gay Rights Movement, qalet li d-dikjerazzjoni ta' Sajt li jibdel il-liġi iżda mhux il-prinċipju tal-ugwaljanza ftit li xejn tista' tittieħed bis-serjetà. Nara diffiċli li wieħed jagħmel tibdiliet fil-liġi mingħajr ma wieħed jimmina l-prinċipju ta' ugwaljanza li fuqha hija msejsa. Sajt bilan li jikseb l-appoġġ tal-Konservattivi fil-Partit Nazzjonalista, wieħed li jekk ikun elett kap jerġa' jiftaħ il-liġi bilan li jerġa' jdaħħal il-kunċett ta' u missier. Kliem li bil-bidla fil-liġi kienu sostitwiti bit-terminu ġenitur bilan li l-liġi tkun iktar neutrali u ma tiddiskriminax. Fil-fatt Gabby Kallejja spjegat kif dawn il-bidliet għamlu l-liġi aktar inklusiva. Il-kunċett ta' missier u għom fil-verità baqa' jeżisti, ma naħsibx li m'għandu joqgħod jinkwieta fuq dan u dan naraw għaliex anki wara li għaddit il-liġi naħseb min kien jgħajjat il-lom u ma baqa' jgħid il-ama u min kien jgħajjat il-missier u pa baqa' jgħajjat pa jiġifieri dawn ma nbidlux. Sempliċiment li il-kunċett li ġiet infassla il-liġi tfisser li hija iktar inklusiva u twassal għall-ugwaljanza sħiħa. Aktar minn hekk Gabby Kallejja saħqet li hija ferħana li l-poplu Malti eduka ruħu u sar poplu aktar inklusiv grazzi għad-drittijiet li nataw fl-aħħar snin persuni LGBTI. Fih naħseb ukoll il-poplu Malti jirrealizza li fil-verità din il-liġi m'għamlitx ħsara. Dwar kummenti ta' Chris Sajt ikkummenta wkoll Frank Portelli li filwaqt li xerred dak li qal il-kompetitur tiegħu kiteb Mamma mia, basta vvotaw favurija biex jintoġbu.